tidħol l-eżempju tagħna. Fejn tidħol anke l-image, mhux għax l-image hija kollox tafux, imma anke l-image li aħna nagħtu ta' minnu saċerdot, ta' minnu reliġjuż. Kemm importanti li aħna eżistijej nibqu nuru lil nfusna bħala saċerdoti reliġjużi, bħala nies ta' Alla, mhux bħala nies tad-dinja. U da mhux qed ngħid imma wkoll il-mod kif aħna nilbsu ta' il-mod kif aħna nġibu ruħna minn barra, ma l-mod kif aħna nitkellmu, il-mod kif aħna nirraġunaw, il-mentalità li aħna nitkellmu biha fl-omilijiet tagħna, meta nkunu mistednin għand familji f'reception, strateġijiet, meta nkunu man nies b'mod soċjali, li aħna verament nkunu xhieda kredibbli ta' Kristu, li l-loġika tagħna tkun tassew il-loġika tal-Vanġelu, li l-valuri tagħna jkunu tassew il-valuri tal-Mulej Ġesu. Għax inkellek inkunu aħna nkunu nagħtu xhieda kontra ta' din l-istess sejħa li aħna nsejħin biex ngħixu kemm nistgħu nagħmlu ħsara eżistijej. Hekk ħaġa oħra hija li biex tgħin il-vokazzjonijiet eżistijej, il-saċerdoti reliġjużi ngħixu ħajja qaddisa. Reċentament il-Papa Benedittu propju ħadd li għadda fihom il-vokazzjonijiet għadu kif ordna xi saċerdoti ġodda u għamillhom enfasi kbir li jkunu nista' talb bħalli jitqazzu. Illum il-Knisja mhux vokazzjonijiet għandha bżonn, imma vokazzjonijiet qaddisa. Saċerdot qaddis jista' jagħmel mirakli kbar eżistijej, mhux mirakli soprannaturali fis-sens li fejn il-morda jagħmel mejtin mhux dan is-sens, imma li jġib ħafna konverżjonijiet fil-qlub tan-nies. Minna ftit ieħor aħna daqt niċċelebraw jew nkunu ċċelebrajni jekk tisimgħu xi recording il-festa ta' San George Preka u Malta. Araw saċerdot qaddis li ħalla l-mulej jużah, verament il-frott li ħalla f'pajjiżna u mhux biss pajjiżna llum il-ġurnata permezz tal-membri tal-mużew imma anke barra minn Malta. Ċertament ma kellux ħajja faċli, li tkun qaddis ma jfissirx li kollox ikun tajjeb. Imma ġifieri għadda minn anke momenti li ma kienx mifhum anke fil-Knisja stess. Palma kien Padre Pio tal-Pjagi, per eżempju, kien hemm momenti li anka fil-Knisja stess kien hemm moment minnhom il-Papa nnifsu kien kontrih. Ma kienx qed tifhem dak li Alla kien qed jagħmel f'Padre Pio, anke s-superjuri tiegħu, anke ġifieri nies li huma mlaħin. Iva, l-mulej jippermetti eżistijej illi anke fit-triq tal-qdusija tas-saċerdoti reliġjużi mhux dejjem ikunu mifhuma anke minn sħabhom stess, anke mill-istess Knisja. Ma nix għalfejn nagħtu qalbna x'il-mulej għandu l-qawwa li joħroġ il-verità fina fuqta. Però importanti li aħna nieħdu l-vokazzjoni għall-qdusija bis-serjetà bħala saċerdoti reliġjużi. Għax il-mulej eżistijej jinqeda bina dejjem anke jkun l-aktar nies midinbin, però fejn hemm anke l-mixja tagħna, il-fedeltà tagħna lejh allura jista' jużana ħafna iktar kif jixtieq jużana huwa. U allura importanti li anke fit-talb tagħna nitolbu s-saċerdoti reliġjużi nitolbu li jkunu saċerdoti u reliġjużi qaddisa. Għaliex b'dawn ħutna qaddisin il-mulej kapaċi jġeddet il-Knisja, kapaċi jġeddet l-umanità u jagħmel ħwejjeġ tant sbieħ. Ġiġkom eżistijej sabiex tadottaw saċerdot jew reliġjuż fil-ħajja tagħkom. Jiġifieri sibu persuna saċerdot reliġjuż li intom toffru t-talb tagħkom issawhom is-sagrifiċċji għal dak is-saċerdoti u dak ir-reliġjuż u reliġjuża u għall ministeru lil mulej f'dalhom. Ħalli bekk tkun tistgħu tħallu ħafna frott tkun moqdi magħhom fit-talb. Jekk nagħmlu dan, il-mulej tingħaslem.